Il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo beda din il-leġislatura fuq siq ħażina. L-ewwel ġie żvelat l-infiq bl-addoċċ ta' flus il-poplu li sar mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li taqa' taħt ir-responsabilità tiegħu u issa approva avviż legali li jħalli l-mużika fil-Belt Valletta tibqa' għaddejja sas-sieta ta' filgħodu. Dan l-avviż legali wassal sabiex diversi beltin urew id-dispjaċir tagħhom għal mod kif din l-emenda fil-liġi saret minn wara dar kulħadd mingħajr ma ġie infurmat il-Kunsill Lokali tal-Belt u isqanqas ir-residenti Beltin. Dwar dan il-każ tkellem ma' il-Mument il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta Christian Micallef u saħaq li Clayton Bartolo minflok solva il-problemi innexxielu jikkrea kontroversja bla bżonn. Christian Micallef spjega kif hu flimkien mal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista kienu dejjem konsistenti fil-pożizzjoni tagħhom dwar din il-kwestjoni. Saħaq li jrid jinstab il-bilanċ bejn il-komunità residenzjali u dik kummerċjali. Micallef qal li il-Belt Valletta teħtieġ bidla fit-tmexxija. Il-Beltin jixrieqlhom kunsill lokali li jirrappreżenta l-interessi tar-residenti u tal-komunità u mhux tmexxija li trewwaħ favur kull deċiżjoni tal-Gvern, anke meta din tmur kontra ir-residenti. Il-Minority Leader fil-Kunsill tal-Belt għadu qed jistenna risposta għat-talba li jagħmel biex jitlaqqa il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta b'mod urġenti. Micallef stqarr li dan id-dewmien juri kif fil-waqt li għal-residenti din hija kwestjoni urġenti għal min qed imexxi jidher li mhux l-istess. Intant dwar din il-kwestjoni il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fil-Parlament biex dan l-avviż legali jitneħħa. Dan fil-waqt li id-deputati laburisti li ġew eletti mill-ewwel distrett jidher li se jażlu li jmorru kontra dak li jridu l-istess residenti li eleġġewhom fil-Parlament. Dan meta l-Gazzetta Illum tal-Ħadd irrapportat li l-ebda deputat ma tar risposta ta' jekk mhumiex kontra jew favur dan l-avviż legali. Fil-fatt, deputati tal-Labor inħbew wara risposta li ntbatet f'isem kulħadd mill-Partit Laburista. Stqarrija li qalet li d-deputati kollha tal-Gvern jaqblu ma' dan l-avviż legali u għalhekk huma favur il-manuvri ta' Clayton Bartolo u Robert Abela kontra dak li jridu il-residenti tal-madwar.